kont ddur is-sit tad-Domus Romana fir-Rabat, ma tistax ma tistaqsix lilek innifsek min kienu n-nies li jgħixu f'din id-dar fis-snin meta kienet fl-aqwa tagħha. Kienu nies komuni jew nies setana u influenti. X'kien il-livell tal-għajxin tagħhom u x'rab titkellhom mal-ogħla awtoritajiet ta' żmienhom. Dak li l-istudjużi tal-arkeoloġija jistgħu jobsru bla ma jitbedu mill-verità huwa li din ma kienitx xi dwejra fejn tagħmmar familja fqira. Għall-kuntrarju, fid-Domus kien jgħix xi ħadd għani biżżejjed biex ikun fil-klassi soċjali ta' fuq nett, xi ħadd b'rabtiet sodi mal-mexxejja f'Ruma. Dan jixħduh l-istatwi skolpiti fir-ħam fin li nstabu qalb il-fdalijiet tad-Domus u li juru membri tal-familja tal-Imperatur Klawdju innifsu. Is-sejba ta' statwi imperjali fini f'dar privata ta' żmien ir-Rumani hi xi ħaġa rari ħafna. Dan jista' jimplika li sit id-Domus kien persuna pubblika importanti, forsi saħansitra l-gvernatur ta' dawn il-gżejjer. Kien min kien, żgur li daħal fi spejjeż kbar biex juri l-lealtà u l-qima tiegħu lejn id-dinastija imperjali li kellha l-poter fi żmienu. Il-ħajja tad-Domus Romana nistgħu naqsmuha f'żewġ kapitli ewlenin. L-ewwel wieħed imur lura għal meta mbniet, jiġifieri lejn l-aħħar tat-tieni seklu qabel Kristu, meta Sida żejjen l-art tal-bitħa u tal-kmamar ta' madwarha b'mużajk mill-Lifjen. It-tieni episodju fil-ħajja tad-Domus imur lura għas-snin 49 u 50 wara Kristu, meta l-Imperu Ruman, inkluża Malta, kien taħt il-ħakma tal-Imperatur Klawdju. Dan nafuh għaliex fl-1881 fost ir-rovini ta' din id-dar instabu fdalijiet ta' statwi tal-irħam mill-isbaħ li flimkien jinżġu storja li taħbad ma' dik id-data. Ir-riċerka li saret kixfet li dawn l-istatwi kienu xbijat tal-Imperatur Klawdju nnifsu u tat-tifla favorita tiegħu Klawdja Antonja. Iċ-ċirkustanzi storiċi juru li statwa oħra ta' mara li nstabet bla ras aktarx kienet ġbija tal-mara tiegħu, Agrippina iż-Żgħira. Ir-raba' statwa, għalkemm ukoll bla ras, aktarx kienet ta' bina, Neruni, meta kellu xi 13-il sena. Huwa laħaq imperatur wara l-mewt ta' Klawdju fis-sena 54 wara Kristu. L-istatwa ta' Klawdju li hi ikbar mid-daqs normali ta' bniedem titqies bħala kampjun eċċellenti ta' statwa Rumana li turi raġel libes il-ħwejjeġ tipiċi għal dak iż-żmien. L-artist irnexxielu joħloq effett pjaċevoli ta' dawlu del b'kuntrasti fil-mod kif it-toga tmiss mal-ġisem u għamel ġieħ lill-imperatur magħruf bħala amministratur ta' ħila li xpruna qatt ta' riformi. Klawdja Antonja wkoll hija rappreżentata b'mod tajjeb ħafna f'irħam abjad ta' Lifjen kwalità. Wiċċa ġie skolpit b'dettall straordinarju, tant li dik li nstabet fid-Domus Romana aktar xligi waħda mill-aqwa xbijat ta' Klawdja Antonja fl-Imperu Ruman kollu. Rasa nstabet kważi intatta ħlief għall-ponta ta' mnieħira li nkisret u ġiet restawrata. Fi żmien ir-Rumani, il-barrieri mnejn kien jinqata' l-irħam kienu jżidu jew naqsu l-prestiġju tal-istatwi skolpiti minnu. Statwi ta' rħam fin kienu mezz kif sidhom jiddistingwi ruħu bħala bniedem għani u setani. Il-kwalità għolja tal-irħam li ntuża għall-istatwi tal-Imperatur Klawdju u l-membri tal-familja tiegħu tindika li dan l-irħam ġie ordnat minn Ruma stess u l-iskultur tagħhom kien leali ħafna lejn l-istil tal-arti imperjali ta' żmienu f'din il-belt. Kollezzjoni ta' statwi bħal dik li nstabet qalb il-fdalijiet tad-Domus Romana żgur li swiet kemm xi ġmiela, ekwivalenti għal somma li kieku llum ikollha 6 ċifri jew 7. Ir-raġuni preċiża għal dawn l-istatwi ġew ikkommissjonati
aktarx li qatt musa nkunu nafuha. Jista' jkun li ma kienx biss ix-xewqa ta' turija, ta' qima u lealtà, iżda wkoll il-gratitudni għal xi favur li rċieva sit id-dar jew li rċeviet il-komunità kollha. Ngħidu aħna id-Dikjarazzjoni ta' Malta bħala muniċipju. Imma dik storja oħra.